F'Ġunju li ġej se tidħol fis-seħħ miżura oħra bilan li tkompli żżid l-effiċjenza fil-proċeduri tal-qrati ċivili. Permezz ta' dan is-servizz ġdid il-prokuraturi legali u l-avukati se jibdew jirċievu notifikazzjonijiet tax-xhieda f'kawżi ċivili permezz ta' email lil mis-servizz tal-Marixxalli. Ħabar dan il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonici kif il-ġimgħa indirizza konferenza dwar ir-riforma tal-ġustizzja. Qed isir sforz tajjeb ħafna sabiex il-sistema tal-ġustizzja tkun iktar effiċjenti. Diġà daħħalna miżuri fosthom tal-differimenti tal-xhieda tal-partijiet li nbagħtu b'email, tar-Reġistru ta' Malta u għawdex daħlu miżura oħra li għandha lan biex tagħmel is-sistema aktar effiċjenti. Fir-rigward tal-kwiet fil-qrati Bonici stqar li għalkemm għad baqa' xi jsir. Din il-kwistjoni kienet indirizzata u dawn tal-aħħar naqsu drastikament f'dawn l-aħħar xhur. Il-Ministru sostna li meta wieħed jabbina s-servizzi kollha li ddaħlu fil-qrati ċivili, l-impatt holistiku kien pożittiv immens u għalhekk fi żmien li ġej il-Gvern se jkun qed iħares lejn l-introduzzjoni tas-servizzi tal-informatika fil-kamp kriminali. Fid-dawl ta' dan kollu Bonici ringrazzja lil ħaddiema tal-qorti għall-impenn tagħhom f'din ir-riforma tant importanti. Minħa tiegħu il-konsulent tal-Prim Ministru fuq ir-riforma tal-Ġustizzja Franco De Bono fakkar kif ir-riformi fil-qasam tal-ġustizzja ilhom mistennija l snin twal. Jidher li hemm il-ħeġġa u rrida politika li twettqu, jidher li wkoll hemm proċess anke ta' konsultazzjoni fejn il-partijiet involuti jiġu konsultati u jidher li hawn din il-kuxjenza u awareness tal-importanza ta' dawn ir-riformi kulħadd qed jipparteċipa, nieħu gost naħdem mill-qrib ħafna mal-Ministru Bonici u jidher li bdew ħallu l-ewwel riżultati u l-ewwel frott.